L-lum hija rebħa kbira l-Ġew Union fejn il-Ġew Union rebħet żewġ każi fuq terminazzjoni ta' xogħol ta' żewġ ħaddiema li kienu jaħdmu ma' Trelleborg Sealing Solutions Malta. Każ li ilu għaddej battalja legali 9 snin fejn għadda minn taħt ħafna chairpersons tista' timmaġina 9 snin, però finalment daw iż-żewġ ħaddiema llum blajnuna kemm tal-Ġew Union li naqbad dan il-każ 9 snin ilu meta kont segretarju tat-Taqsima Kimika u Enerġija. U bqajt insegwi anke issa meta kont segretarju internazzjonali. U anke blajnuna tat-tim legali mill-grupp immexxi minn Dr. Romef Subbonnici, però l-iktar li kienet involuta fil-każ kienet Dr. Abigail Kritjen. Fejn ħadet ħsieb ix-xogħol kollu legali li kien fih dan il-każ li kien każ iddettaljat ħafna, tħanna f'ħafna dettalji, però llum għal-grazzja tal-Alla nista' ngħid li daw il-ħaddiema bejniethom rebħu il-fuq minn 63,000 euro f'kumpens fuq tkeċċija li ma kienx ġusta xejn mill-kumpanija li kienet taħdem fihom. Dak juri l-importanza li l-ħaddiem ikun imsieħeb anke fi trade union li għalina bħala Ġew Union mhux biss il-ftehim kollettiv li taħdem fuq il-Ġew Union imma anke l-għajnuna li nagħtu f'każi f'ċirkostanzi simili fejn il-ħaddiema jkunu għaddejjin mumenti kbir ta' taqtieħ il-qalb u li fihom hemmhekk aħna bħala Ġew Union anke bl-għajnuna tal-assistenza legali li jtuna il-grupp ta' avukati tagħna mmexxija minn tantabbli l-avukat Dr. Romef Subbonnici, aħna nkunu nistgħu nwasslu każi bħalma ġara llum wara ħafna taqtieħ il-qalb biex il-ħaddiema jieħdu finalment dak li tant ikun importanti għalihom.